ċerti kotba jibqgħu relevanti minkejja l-mogħdija ta' snin u l-bidliet soċjali li ngħaddu minnhom. Bejniethom, dawn il-kotba jiffurmaw dak li nsejħulu kanonu letterarju. It-tim tagħna ltaqa' ma' David Aloisio sabiex isir jaf aktar dwar il-kanonu letterarju Malti. B'kanonu letterarju nifhmu dik il-lista ta' kotba illi ma' żmien għax propju tkun għaddiet mit-test ta' żmien tibqa' popolari, tibqa' magħrufa man-nies. Jiġifieri huma xogħlijiet letterali illi l-kittieba tal-lum jistgħu jkejlu lilhom infushom magħhom. Issa, b'kanonu letterarju mhux bilfors nifhmu imma dak li fehmet jinnaf il-Knisja pereżempju meta kellha il-kanonu jiġifieri il-lista tal-kotba bibliċi li magħha ma tista' żżid xejn. Sewwa, fil-kuntest letterarju jista' jibqa' jiżviluppa, inaqqas u jżid. Ir-riċerka tiegħi fuq is-suġġett tkopri fil-fatt id-dibattitu internazzjonali fuq il-kanon letterarju, tajjeb id-dibattitu tal-kanonu u kif dan jista' jiġi applikat ukoll fil-kuntest letterarju Malti. Jiġifieri, minkejja li għandna storja relattivament qasira tal-letteratura Maltija, xorta waħda tista' tara kif minn moviment letterarju għal ieħor kien hemm mumenti fejn kellna wkoll ansjetà letterarja fis-sens illi kien hemm ġlieda għal post fil-kanonu, fil-lista ta' dawk ix-xogħlijiet illi jinħassu li huma aħjar minn xogħlijiet letterarji oħrajn. Issa bejn kull perjodu u ieħor, anke fl-istudju tiegħi, osservajt illi kemm il-darba kien hemm din l-ansjetà kanonika jekk nistgħu nsejħula hekk tajjeb bejn dawk ix-xogħlijiet li tradizzjoni bdiet tgħidilna li huma aqwa mix-xogħlijiet tal-preżent, tajjeb u bejn l-awturi tal-mument li riedu, tajjeb ngħidu fis-sittinijiet pereżempju tas-seklu ieħor, l-awturi tal-mument illi riedu li xogħlijiethom ukoll jingħataw prominenza. Issa kif jingħataw prominenza? Hemm diversi modi kif kittieb tajjeb kif xogħol letterarju isib postu fil-kanonu letterarju tal-pajjiż. Pereżempju, hemm dawk li jiena nsejħilhom il-kanonizzaturi, jiġifieri ħafna drabi jkunu studjużi, jkunu akkademiċi, jien naf Giuseppe Aquilina pereżempju, Oliver Frigieri, illi dawn fl-istudji tagħhom jisselezzjonaw jażlu tajjeb liema kotba għandhom jingħataw prominenza jew le, liema kittieba għandhom jingħataw prominenza jew le, ġifieri b'mod awtomatiku dawn jinkludu u jeskludu lil oħrajn li ma jistudjawx u li ma jagħtuhomx prominenza. Mod ieħor kif kittieb jidħol fil-kanonu huwa pereżempju permezz ta' antoloġiji għax jiġi inkluż fi ktieb li jiġbor siltiet jew jiġbor poeżiji tajjeb għandna diversi eżempji fil-istorja tal-letteratura Maltija. Jien naf anke Father Peter Saracino Nglot pereżempju ġabar diversi poeti li għażilhom hu għax ħass li huma denji li huma ejja nużaw it-terminu kanoniċi ħaqhom post li jkunu f'kanon letterarju Malti. Tajjeb. Mod ieħor aktar prattiku forsi huwa meta jkun hemm bordijiet li tas-sillabi li jażlu l-kotba l-iskejjel. Tajjeb, iġi b'mod awtomatiku jien naf li l-Dunkarm jekk għażlu l-poeżiji tiegħu għall-iskola qed jagħmluh aktar popolari man-nies. Tajjeb, ġifieri awtomatikament poeta li forsi jkun tajjeb imma ma jingħatax attenzjoni biżżejjed mill-kanonizzaturi sewwa sfortunatament jitwarrab. Ġifieri jien fl-istudju tiegħi wkoll qatt attent biex nara fejn kien hemm mumenti fejn twarbu xi kittieba. Pereżempju, jien naf fi żmien Aquilina u anke qablu le kien hemm mumenti fejn twarrab jien naf kittieb kbir bħal Ġwan Mamo. Tajjeb li ma' żmien u mbagħad
l-akkademiċi ta' wara indunaw li dak kien żball li għamlu kanonizzaturi oħrajn ġie rikonoxxut imbagħad ħafna iktar tard wara mewtu fil-fatt. Il-kanon letterarju hemm min jaraħ bħala lista magħluqa, imbagħad hemm iva n-naħa l-oħra tal-perspettiva, hemm min jaraħ u jiena kif spjegajt ftit ilu jiena naraħ iva bħala lista miftuħa fil-fatt. Meta tajt lista magħluqa ħadd istenna dik l-attitudni antikanonika min-nies jew minnu mitla tal-letteratura, jiġifieri aħjar mingħajra l-idea tal-kanonu li hija attitudni li ma tihomx tort, jgħidulek jiena rrid nikteb, jiena rrid insir popolari, jiena rrid li x-xogħlijieti jiġu rikonoxxuti mill-qarrejja u mill-kritiċi u allura jinkontra l-idea ta' kanonu magħluq riġidu u għandhom raġun fl-opinjoni tiegħi jirreaġixxu b'dak il-mod. Imma jekk inti żżomm f'moħħok li l-kanonu huwa lista miftuħa, tajjeb hemmhekk tista' tiskopri funzjoni importanti ħafna tal-kanonu, il-funzjoni ta' gwida. Ġifieri kanonu jista' jigwidak għax il-ħajja hija qasira ma tistax taqra kollox, tajjeb jista' jigwidak biex taqra l-aqwa letteratura tal-post. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.